Kienu għal-ħabta ta' 6:30 tal-ġimgħa filgħaxija xejn il-bdot Leon Xwiereb il-landja l-ajruplan ġdid tiegħu tat-tip Weight Microlight fl-ajruport. Appena l-ajruplan mess l-art, wieħed seta' jinnota s-sodisfazzjon tal-familjari tiegħu wara jiem ta' ansjetà. Preżenti jistennew kien hemm numru ta' bdoti oħra, kollegi ta' Leon. Huwa beda l-avventura tiegħu mill-Ungerija it-tlieta wara nofsinhar u wara 3 wasal Malta fi vjaġġ ta' madwar 12 mil nautiku. One News kellem ma' Leon dwar l-esperjenza tiegħu appena wasal Malta. Bħala l-ewwel Malti li għamilta mill-Ungerija għal Malta f'dan it-tip ta' ajruplan, kif tiddeskrivi din l-esperjenza? Hija esperjenza sabiħa ħafna, lifetime experience, ma tantx tiġi malajl. Differenti, b'ajruplan differenti, qed tintaqa' mal-elementi kollha. Kont 7,000 pied bil-balaklava u bil-skufja. Ma hija esperjenza sabiħa u nerġa' nagħmilha, ġifieri fis-sens mhix hija xi ħaġa sabiħa. L-Ewropa maquda kollha u tiġri min-naħa l-oħra. Slow imma tasal bil-mod. Mal-wasla tiegħu lura pajjiżu, Leon derajjin ħafna wara vjaġġ faċli mill-Ungerija iżda sodisfatt li rnexxielu jsir l-ewwel Malti li jagħmel dit titjira b'ajruplan Weight Microlight.